issibu kullum kien fil-ċina, fil-kamra tal-banju, f'tas-sodda, fil-ġnien. Issibu wkoll f'uffiċċju jew fabbrika. U anke frazzett, l-ilma issibu kull fejn tkun. Iżda qatt waqaf toħsib dwaru u faċilment disponibbli, tiftaħ vit u joħroġ. Mhux ta' b'xejn sirna neħduh for granted, imma rridu bil-fatti nibdew nagħtu każ kif nużawh mod aktar sostenibbli, bidliet żgħar fir-rutina tagħna ta' kuljum jistgħu jagħmlu differenzi kbar għalina lkoll. Pereżempju, wara ġurnata twila, żgur li m'hemm xejn aħjar milli tqatta' kwarta fix-shower bl-ilma nieżel fuqek, dawk 120 litru ilma dritt għal ġodrejn. Minflok, hu shower ta' malajr, 5 minuti kollox u bekk tuża 40 litru biss. X'differenza hux? Barra minn hekk ikollok aktar ħin għalik biex tagħmel xi ħaġa oħra li tagħtik gost. Bidliet żgħar oħra li tista' tagħmel meta taħsel idejk, snienek jew tqaxxar il-leħja, uħsieb għala il-vit sakemm torok jew tqaxxar u iftħu biss biex laħlaħ. L-istess meta taħsel il-platti, tħallix l-ilma nieżel iżda imla sink bilma bis-sapun u ieħor bilma nadifa tlaħlih. Xarrab, orok, aħsel u laħlaħ. Lest. U jekk trid tkun verament effiċjenti fl-użu tal-ilma, investi f'dishwasher. Kont taf li dishwasher modern jaħli inqas ilma milli meta taħsel bl-idejn u ngħiduha kif inhi, tifranka x-xogħol ukoll. Lura l-kamra tal-banju, flushing li l-likja jista' jaħli sa 900 litru ilma kuljum. Kun żgur li tiċċekkja li m'għandekx lik. Kif tiċċekkja? Faċli. Qabel torqod, aqra n-numru fuq il-water meter. Għamel l-istess eżatt kif tqum. Jekk in-numri ma jaqblux, mela għandek lik. Ara li sewwiha minnu fih. Ftakar, flushing il-likja 900 litru kull jum. U bilħaq, la darba qed nitkellmu dwar il-flushing. Il-flushing tiegħek għandu dual flush. Dual flush tifranka ma' 30 litru ilma kull jum. Jekk m'għandekx, poġġi fil-flushing apparat li jiffranka l-ilma sabiex kull darba li tifflaxja taħli anqas. Qed tara, bidliet żgħar u bebda investiment enormi. Iżda frankar kbira r-riżorsi tal-ilma tagħna. Mill-banda l-oħra, jekk qed tinvesti f'kamra tal-banju ġdida, uħsieb li tinvesti f'viti u doċċa effiċjenti fl-użu tal-ilma. Dawn jużaw l-arja sabiex jaħlu anqas ilma mingħajr ma titnaqqas il-pressjoni tal-ilma. U ftakar, il-flushing dual flush. Ejja nagħtu ħarsa fil-ġnien. Saq il-pjanti tiegħek fil-għodu kmieni jew filgħaxija meta l-arja u l-ħamrija ikunu friski. Bekk l-ilma jevapora inqas u aktar ilma jasal fl-eruq tal-pjanti tiegħek u fil-fatt ikollok bżonn tuża anqas ilma. Tista' anki tuża ilma tal-kċina biex issaq il-pjanti tiegħek. Meta tagħli l-ħaxix, ħalli dak l-ilma jibred u saqi bih. Dak l-ilma fih ħafna nutrijenti. Qed tara, bidliet żgħar u ftit tal-ħsieb kull darba li tuża l-ilma iwassal biex il-kol flimkien nifrankaw bil-kbir. Tajjeb għalik u tajjeb għall-pajjiż. L-ilma ibda minnek. Dan il-proġett u parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.